mietet ta' Flima fit-12 ta' April tas-sena 2000. Merizar u Nadja Vavilova mietu San Pawl il-Baħar fit-3 ta' Ġunju tal-2004. Mirjam Paċ mietet hawnhekk fit-2 ta' Marzu tas-sena l-oħra. Għaliex in-nisa huma daqshekk viċin? Għaliex id-dar post perikolus għan-nisa tagħna? Jaqgħu għax id-dinja ta' barra id-dar mhix sejra tajjeb? Donnu id-destin ta' Repubblika u li tfakkar id-dil tan-nisa f'kuntest ta' rovina. Xi minn daqqiet ir-rovina tkun tidher bħalma qed naraw qudiemna. Drabi oħra, ir-rovina ma tkunx tidher għax tkun moħbija taħt il-ġlekkijiet, tkun mottija bl-ilbies li jiswa ħafna flus. Imma hemm tkun. Issa nitlobkom nżommu minuta ta' skiet, f'dan is-skiet niftakru f'Mirjam li ġiet imsikta bis-silenzju tagħna quddiem l-abbuż. F'dan is-silenzju ejja nimpenjaw ruħna li ma ninsewx u li ma nibqgħux sikta. Mirjam, waqt din il-minuta silenzju iweduk li nitkellmu u li naħdmu favur il-verità u favur il-ġustizzja.